Nagħti tislima personali u speċjali lis-saċerdoti u reliġjużi irġiel u nies kollha tagħna. Qegħdin ngħixu momenti speċjali, ċirkustanzi tassew partikolari li jimlew il-kull wieħed u waħda minna ċertu sens ta' apprensjoni. Maħna bħala lider spiritwali tal-Gżejjer eżistana għandna d-dover nintrabtu mhux biss mar-rida ta' Alla imma nkunu wkoll eżempju ta' kalma, ta' serenità u anke ta' talb. Jiena nifhem li s-saċerdoti reliġjużi li huma tant eżis għall poplu tagħna u li ħajjithom tkun waqt iċ-ċelebrazzjoni tas-sagramenti tagħna fil-knejjes tagħna jiltaqgħu man-nies tagħna qegħdin jgħaddu mumenti wkoll diffiċli u nixtieq inwassal il-viċinanza tiegħi ma' kull wieħed u waħda minnkom. Mod speċjali is-saċerdoti il-kelma li nixtieq nagħtikom hija kelma mhux biss ta' kuraġġ imma anke ta' impenn. Huwa l-mument fejn aħna inkomplu bit-talb tagħna b'mod speċjali fiċ-ċelebrazzjoni tal-lawdi tat-talb ta' sbieħ il-jum u tal-vespri u tal-għasar, it-talba ta' filgħaxija tal-Knisja, fejn aħna kuljum ninterċedu għall poplu tagħna ejjew ukoll nagħmlu intenzjoni partikolari għall mexxejja ta' pajjiżna, għall mexxejja anke li qegħdin jieħdu ħsieb is-saħħa u dak kollu li hemm bżonn isir. Nimpenjaw ruħna mhux biss bl-interċessjoni tagħna, imma anke billi nikkooperaw mal-awtoritajiet insegwu id-direttivi li jagħtuna anke meta dan jitolbu minna u mill-komunitajiet insara tagħna sagrifiċċji kbar. Qegħdin nersqu lejn perjodu li fil-kalendarju ta' kull sena jfisser manifestazzjonijiet kbar ta' reliġjożità popolari u ta' fidi. Irridu ngħixu dan ir-Randan u l-ġimgħat li ġejjin, il-ġimgħa mqazza l-Għid il-Kbir, skont kif jagħtuna direzzjonijiet l-awtoritajiet tas-saħħa u nitlobkom biex tagħmlu attenzjoni partikolari għall-indikazzjonijiet li tkun qed toħroġ il-kurja tal-Arċidjoċesi minn jum għal ieħor. Aħna se nippruvaw kemm jista' jkun nagħmlu dak li nistgħu fiċ-ċirkustanzi attwali. Is-saċerdot ukoll jimpenja ruħu biex ikun preżenti fil-Knisja, nevitaw l-affollament tan-nies imma nkunu preżenti ninterċedu għall poplu tagħna quddiem il-preżenza tal-Ewkaristija. Qed nieħu pjaċir li diversi minna qegħdin joffru trasmissjonijiet anke fuq livell lokali biex ifarġu lil poplu li se jkun mitlub joqgħod f'daru għal ħafna sigħat u għandu bżonn il-faraġġ anke tal-ħajja spiritwali. Imma hija opportunità wkoll għalina individwalment biex niskopru, forsi jkollna ftit iżjed ħin, il-ħajja tat-talb, il-ħajja tal-meditazzjoni, il-qari spiritwali u anke nisemgħu wkoll dak li għandu jgħidilna l-Papa li qed jagħmel ukoll ħiltu minn Santa Marta bit-trasmissjonijiet ta' kuljum tal-Qudiesa li qed jagħti u bil-messaġġi tiegħu. Jiena nirringrazzja ħafna lill-awtoritajiet li qed jiffaċilitaw it-trasmissjonijiet ta' ċelebrazzjonijiet liturġiċi u l-qudiem inkunu nistgħu nagħtu indikazzjonijiet iżjed konkreti imma l-aħħar kelma hija li nafdaw id-dinja, il-pajjiżna din is-sitwazzjoni partikolari fidejn Sitna Marija li dejjem ħarsitna u mhux se tiċħad ukoll it-talba tagħna issa.